Il-ħamis filgħaxija l-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet b'urġenza fid-Dar Ċentrali li matula implika lil Joe Cordina fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Dan hekk kif għal xi żmien kumpanija bl-isem ta' Intershore Fiduciary Services kienet kumpanija nomini ta' Icon Limited li s-sit tagħha huwa George Farrugia, il-persuna li ingħata l-proklama fuq deċiżjoni tal-Gabinett. Ippreżenta ruħu biex indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista il-Ministru Tonio Fenech. Fenech għamel ħin twil jimplika li Joe Cordina mingħajr ma jsemmi li l-direttur f'din il-kumpanija kien hemm ukoll l-avukat Martin Fenech li kontesta 4 elezzjonijiet ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista u li għadu sal-lum membru tal-istess partit. Fil-ħin tal-mistoqsijiet spikka l-mod kif Tonio Fenech beda jevita li jwieġeb il-mistoqsijiet li bdew isirulu mill-ġurnalisti preżenti fosthom dwar x'seta sar ħażin u jekk kienx qed jgħid li n-nies involuti fit-tmexxija tal-Intershore Fiduciary Services u mhix involuti fil-korruzzjoni. Jekk tista' tikkwantifikali x'għamel ħażin imma Martin Fenech huwa implikat fil-każ ta' korruzzjoni fl-iskandlu taż-żejt, tista' tgħidli x'għamel ħażin? Id-dokumenti kollha lill-Kummissarju tal-Pulizija issa sta għall-Kummissarju tal-Pulizija illi jinvestiga dak li ntbagħat, jinvestiga ir-responsabbiltajiet tagħhom. Jiġifieri inti Joe Cordina, Martin Fenech qed tgħid li huma għandhom konnessjonijiet mal-iskandlu tal-għoti ta' commissions fuq xiri taż-żejt fl-Malta, jiġifieri huma korrotti, iva jew le, għamilt konferenza tal-aħbarijiet qed issemmi isimhom, tista' tgħidli jekk iva jew le ma taħsibx li huma korrotti fl-opinjoni tiegħek? Il-kariga tiegħi hija ta' Ministru mhux ta' mħallef. U allura ma nistax nagħmel ġudizzju. Chris Perugin, The Times. Ministru Fenech, kjarifika l-ewwel net, x'qed tgħid fuq Joe Cordina u Martin Fenech huma korrotti, ħadu bribes, kienu jafu, jew biss li huma responsabbli bħala kjarifika qed nagħmlu. Id-dokumenti uffiċjali tal-Malta Financial Services Authority ipoġġu ir-responsabbiltà kollha tal-aġir tal-kumpanija Icon fuq min hu responsabbli mill-kumpanija propju li qed tissemma. Jiġifieri tanti li nsemmija safdaqqa waħda anki l-isem tal-kumpanija tħawwat. Intershore Fiduciary Services Limited. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borxuliver saħansitra qal li ma kienx f'pożizzjoni li jgħid jekk Martin Fenech kienx se jitħalla membru tal-Partit Nazzjonalista. Ħajibqa' membru, Dr. Borxuliver? Jiena nista' ngħidlek illi x'konna nagħmlu li kieku Martin Fenech kien kandidat mal-partit. Jiġifieri iva ħajibqa' membru, tista' tirrispondini? Martin Fenech irid jirrispondi hu għal dak li qed jagħmel. Inti Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, tista' tgħidli jekk Martin Fenech mhux ser jibqa' membru mal-Partit Nazzjonalista? Jien irid nivverifika dwar dan. Fuq kollox iżda l-Ministru Fenech inħasad u kien skomdu għall-aħħar meta kien mistoqsi jekk bl-istess scale ibn il-Prim Ministru għandu x'inżamm responsabbli għaliex kien is-segretarju ta' kumpanija involuta fi skandlu ta' ħasil ta' flus. The same yardstick ukoll din domanda. Iben il-Prim Ministru meta kien involut fil-każ ta' Mawgheri, dak kien ukoll nominee company. Il-Fondazzjoni Mawgheri kienet ukoll fuq evażjoni ta' taxxa, stabet ħatja, misappropriation of funds u ħafna affarijiet. Allura with the same yardstick, iben il-Prim Ministru kellu jkollu xi tip ta' responsabilità? Jiena minix aġġornat fuq l-istorja li inti qed issemmi u allura ma nistax nikkummenta. Ilha ħafna din l-istorja ma tafx biha. Din hawnhekk biex nitkellmu fuq propju dak li ilu jagħmel 4 ġimgħat il-Partit Laburista. Iżda l-iktar mistoqsija li imbarazzet lil Tonio Fenech kien dik meta kien mistoqsi x'għandu jagħmel politiku li jkun irċieva regal fejn evita li jagħti tweġiba diretta. Dwar dan is-suġġett kien hemm ġurnalisti oħrajn li xtaqgħu jistaqsu aktar. Iżda Pawlu Borxuliver iddeċida li temm ħesrem il-konferenza mingħajr ma nataw l-opportunità li jagħmlu dan. Grazzi bekk qed inġib fit-tmiem din il-konferenza tal-aħbarijiet. Nirringrazzjakom tal-li segwejtu.